Fil-katekesi tagħna llum xtaqt li nirrifletti dwar żewġ paraboli li jagħtina Sidna Ġesu Kristu fl-Evanġelju skont San Mattew. Paraboli dwar is-Saltna Talla. Maħudin minn San Mattew kapitlu 13 minn vrus 44 sa 46. Ġesu jgħidilna hekk: is-saltna tas-smewwiet tixbaħ lil teżor moħbi f'għalqa li wieħed raġel isibu u jaħbih. U kollu ferħan imur ibih kull ma jkollu u jixtri dik il-għalqa. Tixbaħ ukoll is-saltna tas-smewwiet lil wieħed negozjant ifittex ġawar fin. Meta sab ġawra tiswa ħafna, mar bih kull ma kellu u xtara lila. Żewġ paraboli li jixxiebħu però hemm ftit differenzi żgħar bejniethom. Ekk ħaġa li rrid ngħid li dawn huma paraboli tas-saltna tas-smewwiet. Is-saltna tas-smewwiet nixtieq inħarsu leha f'dan il-mument f'din ir-riflessjoni bħala l-persuna ta' Sidna Ġesu Kristu. Is-saltna Talla hija fejn Alla jammar fil-milja kollha tiegħu, fejn Alla huwa hu illi jmexxi, fejn Alla huwa hu li hu fiċ-ċentru. U propju l-persuna ta' Sidna Ġesu, it-tieni persuna ta' Trinità Qaddisa li aħna nemmnu nistqarru fil-fidi tagħna nisranija, huwa hu nnifsu is-saltna ta' Alla. Għaliex fih il-Missier jammar, fih il-Missier imexxi, fih il-Missier juri lilu nnifsu. Ekku interessanti li jekk huwa Ġesu li hu dan is-saltna Talla, hawnhekk Ġesu stess meta qed jgħidilna s-saltna Talla tixbaħ. Il-fatt li Ġesu jgħidilna s-saltna Talla tixbaħ, ġifieri qed jgħidilna jiena nixbaħ lil u għandna dawn iż-żewġ paraboli, waħda teżor moħbi f'għalqa u l-oħra n-negozjant li qed ifittex din il-ġawra. Imma l-fatt li Ġesu jgħid tixbaħ iddaħħalna f'ċerta dinamika ta' esperjenza Talla li anka biex aħna nfissruha biex nispjegawha mhux dejjem għandna l-kliem eżatt. Min minnkom daq il-Ġesu, daq l-esperjenza tiegħu, daq l-imħabba u ħnena tiegħu f'ħajtu, min jaf li Ġesu mhux xi kunċett, xi teorija, xi tagħlim imma esperjenza reali, jaf li l-kliem mhux biżżejjed biex tfisser dak li tgħaddi minnu meta tġarrab il-Ġesu, meta tesperjenza l-Ġesu f'ħajtek. Allura, nużaw kliem li forsi ġenna nesprimu xi ftit minn din l-esperjenza. Is-saltna tixbaħ. Interessanti li fl-ewwel parabola is-saltna dan Ġesu huwa t-teżor moħbi, fit-tieni waħda huwa din il-ġawra prezzjuża. Ġesu huwa teżor, Ġesu huwa ġawra. Kemm hija sabiħa sistijaj. Ġesu huwa teżor fil-ħajja tagħna. Ġesu huwa ġawra prezzjuża fil-ħajja tagħna. U ta' min jistaqsi kemm aħna l-Ġesu qed inqisuh bħala teżor jew ġawra. Ħadd ma jmur jarmi barra triq il-ġawar. Però fi żminijietna ħafna drabi l-Ġesu qegħdin narmuh, qegħdin niċħduh barra triq. Qegħdin nwarbuh il-barra mill-ħajja tagħna. Tant persuni jażlu lil Ġesu ma jridux jafu bih fil-ħajja tagħhom. Għal uħud u għall-grazzja hawn ukoll minnhom anke f'pajjiżna, Ġesu hu l-ġawra, hu dan it-teżor. Nistgħu ngħidu li l-umanità l-bniedem jinqasam u jinfiret quddiem dan it-teżor u quddiem din il-ġawra. Min irid dan it-teżor, min irid din il-ġawra prezzjuża u min ma jridx dan it-teżor u min ma jridx din il-ġawra prezzjuża. Int li qed tisma' f'dan mument saqsilek innifsek int fejn int. Int fejn tinsab, inti trid dan it-teżor, inti trid din il-ġawra, jew jekk dan it-teżor din il-ġawra kienux f'idejk u int tajthom bis-sieq. Jekk Ġesu
kienx verament fil-ħajja tiegħek, irċevejt id-don tal-fidi mill-ġenituri tiegħek, mill-Knisja, u inti dan armejtu. Għaliex ħsibt li dawk huma tal-passat, dawk huma tat-tfal iż-żgħar, għaliex ħsibt li dik hija imposta fuqek, u allura armejt kollox il-baħar, dat-teżor u din il-ġawra, inti armejthom. U Ġesu hu teżor eżistijej. Ġesu ġawra prezzjuża għalina. U nittamaw li fil-ħajja tagħna ħadtu xejn. Laqqas martek, laqqas żewġek, laqqas uliedek, laqqas is-saċerdozzju tiegħek, laqqas il-komunità reliġjuża tiegħek, ħadtu xejn mu iktar prezzjuż minn Kristu. Ħadtu xejn mu iktar prezzjuż minn Ġesu, minn din il-ġawra. Importanti sistej li nkunu nafu li Ġesu huwa prezzjuż huwa l-ewwel. Anka fejn jidħol iż-żwieġ u l-familja. L-ewwel Alla u mbagħad il-familja. L-ewwel Ġesu u mbagħad ir-raġel, u mbagħad il-mara, u mbagħad uliedek. L-ewwel l-imħabba tal-Alla, u mbagħad l-imħabba tal-proxmu. Għax ħafna drabi faċilment dawn qelbuhom. L-ewwel il-proxmu, l-ewwel żewġek, l-ewwel martek, l-ewwel familtek, l-ewwel uliedek, u jekk jibqa' ħin għal Alla. L-ibnes istijaj l-ewwel kmandament mat-tieni. Ġesu qal l-ewwel kmandament huwa li tħobb il-Alla b'qalbek kollha, b'moħħok kollu, bil-qawwa tiegħek kollha, u t-tieni jixbħu. Imma t-tieni l-imħabba lejn il-proxmu jixbaħ l-ewwel l-imħabba lejn Alla, mhux l-ewwel jixbaħ it-tieni. Importanti sistija xi drabi jekk nintaqa' ma' nies u jgħidulek jien għall-familja l-ewwel fader, għall-familja kollox. Imma mbagħad tinnota li Alla huwa fit-tieni post. Le sistij. Alla u t-teżor, dan Ġesu t-teżor, dan Ġesu l-ġawra. L-oħrajn ċertament huma ġawar f'din il-ġawra, huma teżori żgħar f'dan it-teżor kbir li huwa Ġesu. Imma huwa hu li hu ċentrali. Huwa hu. Jekk tħobb il-martek, il-żewġek u l-uliedek iktar milli tħobb il-Ġesu, hemm xi ħaġa dgħajfa fl-imħabba tiegħek. Kemm għandna bżonn niċċaqalqu mill-iħnet ta' qalbna u nifhmu li Alla huwa l-ewwel imħabba tagħna. Li Alla huwa l-ewwel imħabba tagħna. Li Alla huwa l-ewwel imħabba tagħna. Martek, żewġek, uliedek, familtek, il-komunità reliġjuża, s-saċerdozzu li inti tħaddan huma fit-tieni post. Ġesu fiċ-ċentru. U hekk jew nħallu din il-parabola tat-teżoru tal-ġawra fina prezzjuża, il-ġawra li tiswa ħafna. Hekk jew ma niddejqux li anke matul dan iż-żmien niskopru din iż-sbuħija, din l-importanza. Dan Ġesu li jiswa ħafna f'ħajti, dan Ġesu li mhuwiex worth it li jien nitilfu. Dan Ġesu li ma nistax nirriskja li nitilfu. Dan Ġesu li ma nistax nilaba li jien nitilfu. Dan Ġesu li qudiemu ma nistax intella u nniżżel naħtfux jew lex huwa wisq prezzjuż biex jien nitilfu mill-ħajja tiegħi. Allura sistejjelu inħallu verament il-mulej dowwaqna ftit minn kemm huwa prezzjuż, kemm hu teżor għalija u għalik fil-ħajja tagħna. Il-paraboli interessanti li hekk jgħidulna li hemm din it-tfittxija, però hija tfittxija ftit differenti. It-tfittxija għat-teżor dak li jkun qiegħed jaħdem f'din l-għalqa u jsib it-teżor fiha. L-oħra, il-negozjant ikun qed ifittex ġawarfin u mbagħad isib waħda prezzjuża ħafna. Mela nistgħu ngħidu li fil-waqt li fl-ewwel waħda tal-għalqa dak li jkun mhux qed ifittex direttament il-Kristu, imma sabu waqt li kien qed jagħmel biċċa xogħol fil-għalqa. L-oħra, dak li jkun qiegħed ifittex xi ħaġa fina fil-ħajja tiegħu. Qed ifittex hu min jeddu ġawarfin. U jiskopri fit-tfittxija tiegħu ġawra li tiswa ħafna. Hekk nixtiequ naw dawn iż-żewġ tipi ta' tfittxija kif japplikaw hekk b'modi differenti fil-ħajja ta' nies differenti li żgur joqtu lilek u lili f'xi ċirkustanzi partikolari. Hekk dak li ifittex il-ġawr fin sakemm isib waħda li tiswa ħafna,
Hekk hija l-persuna li konxjament qiegħda tfittex realtà spiritwali, qiegħda tfittex ċerta paċi fil-qalb, qiegħda tfittex id-divinità, qiegħda tfittex il-Alla. Qiegħda tfittex dak li hu ġenwinament tajjeb, qiegħda tfittex dak li huwa moralment tajjeb, qed tfittex dak li huwa sabiħ. Għax Alla huwa sabiħ eżisti. Tfittxija li tista' il-bniedem biex ifittex il-Alla jista' jkun li tgħaddih minn fażijiet differenti, tgħaddih minn ġawar differenti, sakemm isib dik il-ġawra li tiswa ħafna. Nagħti ftit eżempji, persuni li tfittxija tagħhom għall-Alla issir f'reliġjonijiet differenti. Persuna li tfittxija tagħhom għall-Alla tgħaddi minn fażijiet differenti. Fażijiet ta' dubji, fażijiet ta' mistoqsijiet, fażijiet ta' risposti, li kollha kemm huma ġawar dawn iva. Anke meta tiddubita hija ġawra. Għaliex id-dubju jekk huwa b'mod sinċir jasal biex ikabbrek fil-fidi fir-relazzjoni tiegħek ma' dan Alla li qed tfittex. Is-sens ta' tfittxija tal-bniedem għal Alla tuħu forom differenti. Hija minquxa f'qalb il-bniedem. Ikun gwaj jeżistija jekk fis-soċjetà tagħna nippruvaw neqirdu s-sens reliġjuż fil-bniedem. Għax li l-bniedem ifittex l-Alla qiegħda minquxa fih u ħadd ma jista' jaħrab minnha. Ħadd. Naraw anke l-istorja tal-umanità, l-istorja ta' pajjiżna jekk imorru fil-qedem, naraw it-tempji pagani iva, imma kollha juru s-sens li l-bniedem għandu sens ta' xi ħadd li huwa akbar minnu, esser ir-reali li jmur lil-hinn mill-umanità tiegħu. Ta' minquxa fl-istorja tal-umanità tfittxija l-Alla qiegħda minquxa fl-istorja l-umanità. Nixtieqkom tifhmu li min jiġħad l-Alla qed jiġħad parti mill-umanità, mill-bniedem. Min jiġħad l-Alla jgħid li Alla ma jeżistix, jgħid li m'hemmx Alla, jgħid l-Alla nistgħu ngħaddu mingħajru, jkun qed jiġħad parti profonda mill-bniedem illi waċċana l-Alla u jfittex l-Alla. Fit-tfittxija isib din il-ġawra li tiswa ħafna. Kemm importanti sistej li aħna rridu nfittxu. Xi kultant ikun gwaj jekk anke minnu fil-Knisja ma jfittix, imma jieħu kollox for granted. For granted li inti mammet, for granted li inti tmur il-quddis ta' nhar ta' ħadd, for granted li inti titlob ir-rużarju d-dar. Imma it-tfittxija aktar profonda tiegħek għal Alla qiegħda hemmhekk biex tiskopri iktar din il-ġawra fina prezzjuża ħafna. Għax aħna jista' jkun li xi drabi jiġrilna f'din it-tfittxija tagħna għal din il-ġawra aħna nieqfu. Aħna nkunu akkwistajna ċertu livell ta' ħajja spiritwali, imma ma nifhmux li l-mulejjer tiddaħħalna f'intimità iktar profonda. Bħalissa tiġini qudiemi it-talim ta' Santa Teresa d'Avila li tpenġi relazzjoni tagħna ma' Alla, tiddeskrivija forma ta' kastell fejn qed tgħaddi minn kamra l kamra oħra seba' tikmamar ta' ħajja spiritwali iktar profonda, iktar interjuri, sakemm tagħtik ovvjament il-grazzja ta' Alla, ma sakemm tikkollabora inti wkoll ma' din l-istess grazzja ta' Alla. Dejjem hemm pass iktar profond x'tista' tagħmel f'din it-tfittxija tiegħek għal Ġesu. U llum nixtieq nimbuttakom u nħeġġitkom ejjew ma nieqfux infittxu l-Kristu. Ejjew ma neħlux fit-tfittxija tagħna għal Ġesu. Ejjew ma naħsbux li wasanna. Ejjew ma naħsbux li Ġesu skoprejnieh kompletament. Ejjew ma naħsbux li Ġesu minn neħtana b'xi mod u issa possidejnieh hemm dejjem aktar minn dak li Ġesu eżistijaj, irid jurina minnu nnifsu. San Ġwan tas-Salib jgħid li Kristu mhux biss triq imma fih ħafna sqaqien li dejjem tidħol f'irkejjen iktar profondi li l-Ispirtu Santu jdaħlek fit-tfittxija tiegħek għal Ġesu, dan it-teżor, din il-ġawra daqshekk fina. U teżor li qatt ma tista' tgħid li skoprejtu kompletament għax dejjem tiskopri fih. Hekk hija l-kelma tal-Alla qatt ma tista' tgħid li tafa biżżejjed għax dejjem tiskopri aktar minnha. Dejjem ittikdaw l-ġdid fuq Ġesu, ittikdaw l-ġdid fuq ir-relazzjoni tiegħek mal-Alla. Ejjew eżistijaj verament nitolbu l-grazzja li nibqgħu nfittxu dan
din il-ġawra. Però mbagħad hemm il-mod li ieħor ta' tfittxija tal-ewwel parabola tat-teżor li qed falqa, dak li jkun qed jaħdem falqa u jiskopri t-teżor fiha. Hekk din l-għalqa nixtieq inqabbilha mal-Knisja eżistijaj. Għaliex toħroġ ċara ħafna li fil-Knisja l-iktar ħaġa importanti huwa dan it-teżor moħbi fiha. Teżor moħbi xi drabi mhux teżor evidenti, xi drabi mhux teżor ovvja. Imma huwa Ġesu, l-persuna tiegħu it-teżor moħbi fil-Knisja. Li min qed jaħdem fil-Knisja irid jiskopri il-Ġesu. Dan it-teżor ma ssibux lil minn din l-għalqa, dan it-teżor isibu f'din l-għalqa. L-għalqa li hija l-Knisja. Xi drabi jeżistijaj, sfortunatament anka fi żminijietna, il-persuna ta' Ġesu fil-Knisja tiġi oskurata, tiġi mdalma, tiġi mċajpra, ma nħalluwiex toħroġ ċar, għaliex fil-Knisja għandna ħafna affarijiet oħrajn li qegħdin joskuraw. Il-mod kif aħna niċċelebraw, pereżempju, ċerti festi. Noskuraw kompletament, il-Ġesu forsi bit-tromba tittaraħ, mhux biss titħaffer. ċertu nuqqasijiet esistijaj li anka jittilaw fil-wiċċ mod pubbliku fil-ħajja tal-Knisja, illi jdallmu l-persuna ta' Ġesu għal dawk li qegħdin ifittxu l-Ġesu fil-Knisja. L-iskandli, in-nuqqas ta' eżempju tajjeb tagħna l-insara, saċerdoti, reliġjużi u lajċi, illi jama it-tfittxija ta' ħaddieħor għal Kristu fil-Knisja. Pero Ġesu eżistija jibqa' t-teżor moħbi fil-Knisja u jibqa' t-teżor tal-Knisja. Ġesu mhux se jinferet qatt mill-Knisja tiegħu. Ġesu jibqa' t-teżor moħbi fil-Knisja u Ġesu huwa t-teżor tal-Knisja. Kemm nixtieq li kulħadd tidħol f'qalbu eżistijaj. Il-Knisja m'għandha xejn x'toffri l-umanità jekk mhux il-persuna ta' Sidna Ġesu Kristu. Fil-Knisja m'hemm l-ebda raġuni għalfejn għandna nkunu jekk mhux għall-persuna għażiża ta' Sidna Ġesu Kristu. Xejn ma jagħmilna Knisja jekk mhux il-persuna ta' Ġesu. Huwa hu li jiġborna flimkien bħala b'komunità, huwa hu li jitmana bil-kelma tiegħu, huwa hu li jitmana bil-ġisem tiegħu, huwa hu li jiggwida u jmexxi l-Knisja tiegħu. Fil-Knisja huwa kollox dwar Kristu. Wieħed mid-nubit gravi fil-Knisja meta ndawru kollox dwarna eżistijaj. Meta jsir kollox dwari, min irid jilħaq, min irid jagħmel karriera f'pożizzjonijiet għolja fil-Knisja. Min irid jinqeda bil-Knisja biex jippromovi t-talenti tiegħu. Min fil-Knisja mhux jetem biex jaqdi ma biex ikun moqdi, mhux kapaċi jaħsel saqajn ħaddieħor. Dan huwa dnub li għammar fil-Knisja, dnub tal-jien illi taffi u jċajpar iċ-ċentralità ta' Ġesu, it-teżor vera tal-Knisja. Eżistijaj. Interessanti li dawn iż-żewġ parabboli juruna li hemm it-tfittxija għal Ġesu, Ġesu prezzjuż, però tnejn li huma juruna li meta tiskoprih kemm it-teżor u kemm il-ġawra qatt ma jagħtijak mill-ewwel. It-teżor titmur bih kollox u tixtri l-għalqa l-ewwel biex fl-għalqa jkollok it-teżor. Il-ġewra tmur bih kull ma jkollok u mbagħad tixtri lilha. Eżistijaj, ħafna drabi aħna persuni li jagħmlu esperjenza ta' Ġesu qawwija. Però mbagħad tinnota li hekk din l-esperjenza ta' Ġesu minkejja tkun reali, ġenwina tibda tbatti, tibda tmajna. U tiskopri għaliex ma jkunx hemm dan il-pass naħsbu li meta minna l-ewwel laqgħa tagħna ma' Ġesu, meta Ġesu ġie jiltaqa' magħna, meta esperjenzajtu, meta fejqek, ħabbek, ħafirlek, x'inhi l-esperjenza ta' Kristu tiegħek. Meta nagħmlu din l-esperjenza naħsbu li hemmhekk akkwistajnieh minna kollox, però xejn minn dan eżistijaj. Irridu ngħaddu mill-fażi li rridu nitilfu. Iridu nneħħu ħafna affarijiet, iridu nbiegħu ħafna affarijiet eżistijaj biex imbagħad Ġesu jerġa' jkun tagħna. Il-ġawra ssiba mill-esperjenza tagħha ma da mixtieq. Titbih ġidek
u mbagħad tkun tista' tixtriha hemmhekk issir tiegħek. ċe il-punt huwa li inti titħallas prezz wara li tagħmel l-esperjenza ta' Ġesu, prezz li huwa werti ta' x'doqta, taf se takkwista lura. Taf se takkwista lura. Taf se takkwista lura. Allura huwa wertit li inti tħallas dak il-prezz. Wertit li inti titlef affarijiet minħabba Ġesu biex imbagħad tkun tista' takkwista lura mill-ġdid. U allura saqsilek innifsek, ħafna drabi aħna mmorru qudiem mulej ngħidulu tini. Illum il-Ġesu jgħidlu mulej xi trid nagħtik, xi trid nitlef minn ħajti biex nakkwista lilek. Xi trid inqaċċad mill-ħajja tiegħi biex nakkwista lilek. Forsi hemm bżonn inqaċċad id-dnub, imma hemm bżonn inqaċċad il-pornografija, l-adulterju, s-serq, in-nuqqas ta' impenn tiegħi fuq ix-xogħol, in-nuqqas ta' eżempju tajjeb. Però forsi rid inneħħi wkoll affarijiet li huma tajbin. Forsi hemm bżonn jiena nnaqqas ftit ħin mill-ġim, ftit ħin mill-isports, ftit ħin mit-television, ftit ħin mill-internet, ftit ħin milli niċċettja, ftit ħin milli nkun fuq il-mobile fil-messaġġi. Forsi hemm bżonn innaqqas ftit ħin mill-irqad tiegħi biex jiena kolli ħin iktar għat-talb biex nakkwista l-Ġesu, biex ikolli ħin iktar biex imur il-quddies, biex ikolli ħin ħankun nista' nitlob ir-rużarju. Għax ħafna drabi jridu din il-ġawra, però ma jridu nitilfu xejn. Iridu dan it-teżor, ma jridu nitilfu xejn biex nakkwistaw ħeżistijej. U ħafna drabi hemmhekk aħna neħlu. Ftakar Ġesu jgħid li min rid jiġi jimxi warajja għandu jiġħad lilu nnifsu. Titlef lilek innifsek. Terfa' salibek u mbagħad timxi warajh. Timxi wara Ġesu mingħajrek, jekk tista' tifhimha. Mingħajrek, mingħajr ix-xewqat tiegħek, mingħajr l-egoiżmu tiegħek, mingħajr il-pjanijiet tiegħek, mingħajr dak li trid int. Hekk trid timxi wara Ġesu titlef, mhux takkwista. Għal Ġesu titlef kemm huma sbieħ dawk l-erwieħ, kemm huma sbieħ dawk is-saċerdoti, kemm huma sbieħ dawk ir-reliġjużi, kemm huma sbieħ dawk iż-żgħażagħ, dawk il-miżżewġin li għal Ġesu llum lesti li jitilfu, mhux jakkwistaw. Però biex jakkwistaw lilu. Mod iktar profond. Għax werti ta' dil-ġawra taf li tiswa. Aħjar titlef issa u takkwista dil-ġawra għal dejjem. Milli takkwista ġidek u titlef dil-ġawra għal dejjem. Fl-ewwel parabola mhux direttament il-ġawra inti takkwista, imma inti tbieħ il-ġid tiegħek biex tixtri l-għalqa. Mhux biss it-teżor, anke l-għalqa. U għedtilkom dil-għalqa hija l-Knisja. Inti jista' jkun li tkun qiegħed fil-Knisja taħdem, tattendi l-qat tiskopri l-Ġesu, u biex terġa' tiskopri l-Ġesu iktar profond biex it-teżor tiegħek tittamel il-Knisja tiegħek l-ewwel, titwaħħad aktar mal-komunità, tissir aktar parti mill-komunità nisranija, tittamel it-talim tal-Knisja tiegħek, titħobb il-Knisja. Ma tistax tifred it-teżor mill-għalqa. Fl-ewwel parabola biex takkwista t-teżor tittakkwista wkoll l-għalqa, ċe biex takkwista l-Kristu tittakkwista wkoll il-Knisja, ma nistgħux nifirdu l-Knisja minn ma Ġesu eżisti. Dawn it-tnejn ma nistgħux niddivorzjawhom. Dawn huma maquda l-missier għadhom flimkien u dak li jaqgħad Alla ma jistax jifirdu l-bniedem. Mhux biss żwieġ eżisti, imma anke għal dir-realtà spiritwali. Il-Knisja maquda ma' Ġesu. U għak saqsilek innifsek inti x'inhi relazzjoni tiegħek mal-Knisja, mal-komunità nisranija, jekk inti taraġuna jiena mmur nitlob waħd il-kamra, jekk jiena mmur inqerqu din kurċifiss, jekk jiena m'għandi bżonn ħadd min ifisser lill-Bibja. Allura inti trid dan it-teżor iva, imma ma tridx l-għalqa li qiegħed fih li l-Knisja. U llum ħalli l-Moli jiftaħlek qalbek mhux biss għat-teżor imma anke l-għalqa għal dak kollu li l-Knisja. Ma tistax taċċetta l-Kristu mbagħad toħodha kontra l-Knisja, tikkritika l-Knisja right and center, mhux b'mod li jbiniha ma b'mod li jkissirha, ma temminx fit-talim tagħha, twarrab dak li għallimna l-Isqof u l-Papa. Ma nistgħux eżistijej. Aħna jekk iridu verament ħa niskopru dan it-teżor moħbib din l-għalqa. Irid tkollna l-għalqa wkoll. L-għalqa tkun tagħna. Il-komunità nisranija, l-Knisja tkun tagħna. Il-Knisja tfissirlek il-Bibja, mhux kif tifhimha int. Permezz tal-Knisja tingħata l-maħfra tad-nubiet għax Ġesu krid. Permezz tal-Knisja tuħu lura dat-teżor, Ġesu fl-Ewkaristija li l-Knisja biss ittijulek, dill-għalqa. L-Ewkaristija Ġesu f'dill-għalqa qiegħed, mill-Knisja tittoħodha, minit is-saċerdot,
membru ta' din l-għalqa. Esistijaj jew nħallu verament hekk dawn iż-żewġ paraboli wan jiruna Ġesu kemm hu prezzjuż fil-ħajja tagħna. Tu li rridu nfittxuh, tri li rridu nitilfu biex nistgħu nerġa' nakkwistawh, u for għandna bżonn li dan Ġesu nsibuh f'dil-għalqa li l-Knisja tiegħu fi żminijietna. Jalla Marija tmexxina f'din il-mixja u jekk nagħmlu dan il-Muriet naslim.